F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Muli Alla tal-ħolqien. Tajt nar tammila u permezz tagħha il-ħobżna ta' kuljum bħala sinjal tal-imħabba u tal-providenza tiegħek. Illum imnikta nirrikonoxxu li miljuni ta' bnedmin ħutna għadhom ibatu l-ġuħ waqt li tant ikel jinħela mill-imwejjed tagħna. Għajjem fina għarfien ġdid li nitalmu nroddu ħajr għal kull ikel, li nikkun smawh b'sempliċità, li naqsmuh bejnietna bil-ferħ u nieħdu ħsieb tal-frott tal-art bħala rigal minn għandek, destinat għal kulħadd, mhux biss għal ftit. Missier twajjeb, għamilna kapaċi nitrasformaw il-loġika tal-konsum egoist f'kultura ta' solidarjetà. Jalla l-komunitajiet tagħna jippromovu ġesti konkreti, kampanji ta' sensibilizzazzjoni, banek tal-ikel u stil ta' ħajja sobrija u responsabbli. Int li battilna lil ibnek il-maħbub Ġesu, ħobs maqsum għal ħajja tad-dinja, għatina qalb ġdida, birġuħ għal ġustizzja u għaċċana għal fraternità. Mhux li kien li ħadd ma jitħalla barra minn mejda tal-ikel fl-imkien. Għamel li l-Ispirtu tiegħek jellimna nqisu l-ħobs mhux bħala oġġett ta' konsum, iżda bħala sinjal tal-għoża u tal-għaqda ta' bejnietna. Amen.